Din is-sena ser tibqa' fakra l irkupru b'saħħtu li jagħmel is-settur turistiku f'pajjiżna wara turbolenza globali li ġabet magħha l-pandemija. L-irkupru mhux biss qed jiġi rapportat f'numru ta' statistiċi, imma qed jinnutawh ukoll is-sidin ta' lukandi u ristoranti. Wan Just kellem mal general Manager tal-Lukanda Hyatt Regency Mark Vella li lejlit il-miliet wara s-sodisfazzjon tijaw jara l-lukanda li jmesċi mimlija attivita. Nal-ostana tajba għafna, għala volja bħinna fl-għu kletxu kif għal kulħat imma bħata l-għana vera tajjeb, ostana d għalina t-tider korraġanti pal numri aħna ovvjament fis-sajf nafu li Malta timxie ħafna, għall-owek grazzi evens u gruppi li juma dġa on the books, ġvi konfermati, jider li ħajkonna l-owek letxur tajbin unkarraġant, li għu għafu li għu forsi forse fiċti għal-Malta pala turizmu. Għalina se pratikament praticamente biex ikun onest. Zit li waqt lar momenti għad turizmu il matullu l-gvern kien ta' sosten fu s-suhrajn għal dan is settur tant importanti l lukanda kanda għazbet żmien zmin ta' maltemp Aħna ovvjament fl fil-pandamija ġvi dak iż-żmiena bnejna reputazzjoni tajjeb għax ma stanix neħdu turizmi tajjeb fuq li kellu kol. Għanna tim tajjeb ħafna, ġviri tim żgħir, tim żagħżugħ, kulħati għal ewwel darba forsi f'dawl ċerti pożizzjonijiet u naħseb il-lukanda bniet reproduzzjoni tajba anka fuq is-suq Malti wkoll. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, Tony Zara, tenna li dan l-andament qed jinħas fost l-operaturi kollha tal-akkomodazzjoni. Il-Lukandi għandhom sitwazzjoni tajba, infatti qed nistennew li sal-aħħar tas-sena ikollna sitwazzjoni kważi tajba da skem kienet laħjar sena. Laħjar sena fdal periodu kien izmin 1819. Għallu kol l-Associazzjoni lejn l-2023 minn l lenti pozitiva, biex dan il-ritmu li għabat fil-moment li pajizna reġa bada jil-għafih il-turisti jibqa għaddej. Ur-ristoranti għeti rapportaw situazzjoni tajba ħafna il-Maltin jidru il-li għara sentej maluqin, issa l biex joħorġu u jgawdu. Nisperaw il-li uh, neqpaw għaddejne, kanna uh, l-stakeholders kolla għedin ma' u din flimkien, u għallura nistennaw il-li da' xitwa tkun tajba, u sintendi s-sanaddiħla nħarsu li għabbottin s